Il-komunità Musulmana f'Malta Ahmadija Ġamat is-sibt qasmet f'kemm jiswew 500 euro fi kelli f'Dar tal-Provvidenza. Dan il-ġest sar bħala turija ta' mħabba u karità lill-umanità. L-ikel kien provdut minn supermarket lokali. Laik Ahmed Atif, il-president ta' din il-komunità, saħaq li ġamat ma tagħmilx biss karità mal-Musulmani, iżda ma' nies ta' kull twemmin, kulur jew razza. U qal il-komunità umana għandha tkun waħda, maquda fl-imħabba ta' Alla u sservi lil min jemmen fih. Il-ħsieb prinċipali wara ħidmet din il-komunità hi imħabba l kulħadd, li beda li nħadd. Kontrarjament għal komunitajiet Musulmani oħrajn, iż-ġamat tipprattika l-imħabba u s-solidarjetà u tikkundanna bil-qawwa kollha il-violenza f'isem Alla. Għal din il-komunità Musulmana ilha f'Malta xi 7 snin, din l-għotja ma kienx l-ewwel attività. Dan l-aħħar ħadet sehem fost oħrajn f'ċerimonja ta' tħawwil ta' siġar ta' żebbuġ, ġest ta' paċi, kif ukoll ħidma mal-immigranti fil-ċentru miftuħ ta' Ħalfar. Il-direttur tad-Dar tal-Provvidenza Fader Martin Mikallef irringrazzja lill-komunità Musulmana li għal darb'oħra għen lir-residenti tad-Dar tal-Provvidenza.